Il-turista Amerikana li f'Ġunju ma kienx intlaqet it-talba tagħha għal abort waqt li kienet f'pajjiżna fetħet kawża biex titlob lil qorti tiddikjara li l-liġi Maltija tikser id-drittijiet tal-bniedem. Permezz tal-avukat Lara Dimitrijevic, Andrea Prudente fetħet il-kawża tagħha fil-prim awla tal-Qorti Ċivili fil-ġurisdizzjoni kostituzzjonali tagħha kontra l-Avukat Ġenerali, il-Ministru għas-Saħħa u Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza. Prudente kienet eventwalment marret Spanja biex ittermina titqala tagħha. Raġel ta' 40 sena li kienet jaffaċċja akkużi ta' abbuż fil-konfront tal-eks sieħba tiegħu baqa' jinżamm arrestant fl-Isptar Monte Carmeli sakemm jingħata sentenza wara li ammetta li segwa u fastidja lill-eks sieħba tiegħu. Ir-raġel minn Marsa Skala li jaħdem bħala xufier tat-Taxis kien ingħata l-ħelsien mill-arrest f'Mejju li għadda wara li kien diġà ġie akkużat b'abbuż sesswali fuq l-istess mara. Il-mara kkuntattjat lill-Pulizija l-bieraħ wara li rat li ġurnata qabel kien qed isegwiha. U qal lill-Pulizija li kien qed isegwiha għax kien ħalla arma tan-nar li ma kienx irreġistrata fid-dar tagħha. Flimkien mal-akkużi ta' fastidju u teddid fuq l-eks sieħba, ir-raġel ġie akkużat li kkaġuna wkoll biża' fuq binta li se tintuża vjolenza fuqha u li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest li natawlu mill-qorti f'Mejju li għadda. Il-qorti qalet li se tagħti s-sentenza l-ġimgħa d-dieħla. Multa ta' 15,000 euro li kienet ingħatat li żewġ Awċin li kienu jaħdmu n-nar tal-ajru fuq inċident fl-2018 li wassal biex raġel li nserta fuq il-post weġġa' gravi ġiet irrevokata u sostitwita b'servizz fil-komunità skont ordni mill-Qorti tal-Appelli Kriminali. F'Mejju li għadda Stephen Burge u Edmond Camilleri ġew multati 15,000 euro kull wieħed talli b'mod illegali ħarqu n-nar tal-ajru mingħalqa fix-Xewkija f'Ġunju tal-2018. L-irġiel ġew akkużati wkoll li b'negliġenza kkawżaw ġrieħi serji lil terza persuna b'riżultat tal-azzjonijiet tagħhom. Borġu Camilleri kienu fetħu appellu l-qorti innutat li l-argument tal-appellanti dwar il-fatt li l-multa kienet sproporzjonata meta wieħed jikkunsidra l-aspetti kollha tan-nar u tal-każ. Wara li konsidrati ċirkostanzi kollha tal-każ, il-multi ta' 15,000 euro kull wieħed ġew irrevokati u minflok l-irġiel ingħataw sentenza ta' 60 siegħa ta' servizz fil-komunità kull wieħed.